Dan huwa attakk minn pajjiżna fuq pajjiżna, attakk mill-gvern fuq is-servizzi finanzjarji. Aħna se nibqgħu nkunu l-vuċi tan-nies li jaħdmu f'dan is-settur u li maż-żmien saħħewha. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Radio 101. Adrian Delija qal li matul is-snin in-nies irnexxilhom jagħmlu minn Malta ċentru tas-servizzi finanzjarji mill-aqwa, iżda l-Gvern Laburista qed ikisser din ir-reputazzjoni tajba. Spjega kif meta ltaqa' mal-Kummissarju Ewropew Vera Jourova iddefenda s-settur finanzjarju ta' Malta li hu wieħed tajjeb, iżda li l-Gvern permetta li jsiru l-abbużi u nuqqasijiet serji. Jidher li l-Gvern din ir-responsabilità ma jridx iġorra. U allura x-xogħol tal-oppożizzjoni li jibqa' jgħid jibqa' mhux għax aħna negattivi, jibqa' għax aħna nħobbu l-pajjiżna. Jibqa' mhux aħna xirridu nagħmlu ħsara, anzi bil-maqlub qed nagħmlu. Barra ma' Malta niddefendu l-pajjiżna, imma hekk il-Gvern jgħidulu isma' trid tirranġa. Irridu nifqulu. U jiena attiġat il-Kummissarju wkoll issa li ġiet iżżurna ġewwa pajjiżna illi ħankunu aħna li nipproponu t-tibdiliet. Ma jridx jipproponihom il-Gvern, ħankunu aħna li nipproponu dawn it-tibdiliet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni l-interess nazzjonali għandu dejjem jiġi l-ewwel qabel kollox. Dan wara l-każ tal-immigranti abord il-vapur Aquarius fejn sostna li Malta għandha tibqa' konformi mal-ħarsien tal-liġijiet internazzjonali. Adrian Delija qal li l-oppożizzjoni se tkun attiva fl-Ewropa biex il-pajjiżi kollha tal-Unjoni jassumu r-responsabbiltajiet tagħhom għax il-kriżi tal-immigrazzjoni irregolari hi problema tal-Ewropa kollha. Għamel referenza wkoll għal każ Carmen Wabela fejn qal li l-Ministru għandu jġor ir-responsabilità tad-deċiżjoni li qabbad ħaddiema tal-Gvern għal xogħlijiet fir-residenza tiegħu. Barra minn hekk il-Prim Ministru baqa' siket bħalma baqa' siket il-Ministru Chris Cardona li wkoll ma ġarx ir-responsabilità tal-ġiti li tħallsu mit-taxxi tal-poplu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fis-settur tal-ġustizzja ukoll mhijiex tintrefa' responsabilità għax fil-waqt li l-Ministru Bonnici qed jilgħab bin-numri tal-kawżi hawn min ilu snin jistenna biex issir ġustizzja. Kompla kif bħal f'setturi oħra il-Gvern ma jinteressax mill-ġustizzja għax irid li dan jiddajjef u jassigura li jkun hawn imħalfin li b'xi mod jew ieħor kienu assoċjati mal-Partit Laburista. Adrian Delija qal li l-ħaddiema u l-familji qed jaffaċċjaw aktar piżijiet, speċjalment f'żidiet fil-prezz ta' affarijiet essenzjali bħall-ikel u l-enerġija. Dan meta l-istatistika tal-Eurostat ikkonfermat li l-inflazzjoni f'Malta f'Mejju kienet tammonta għal 1.7% jew żieda ta' 0.6% fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet. Għaw 70,000 persuna f'Malta li probabbilment illum il-Father's Day għalihom ma jfissirx li jistgħu joħorġu jew jixtru xi rigal jew jaffordjaw li jkunu flimkien u jonfqu xi ħaġa żejda. Imma tfisser li hija ġurnata fejn jirrealizzaw li għalkemm qed jaħdmu, għax qatt m'hawnx, għalkemm qed jaħdmu sempliċement biex jibqgħu ħajjin. Qed jaħdmu sempliċement biex jaraw li fl-aħħar ta' xahar jirnexxielhom imqar jixtru il-mediċina għalihom jew għal uliedhom. U dan in-numru qed jikber b'eluf fis-sena. Il-Gvern il-pjan tiegħu assolutament ineżistenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li fl-istess waqt 80% tan-nies qed jinsterqu għad-dawlu l-ilma għax il-Gvern qed iħaddem ħażin is-sistema tal-ħruġ tal-kontijiet u semma eżempji ta' familji li ħallsu aktar għad-dawlu u l-ilma li konsmaw fosthom familja minn Ħattart li ħallsu 174 euro aktar, fil-waqt li familja minn Ħazzabar ħallsu 231 euro aktar. Ħajtihom l-om lura il-Gvern iva jew le? Il-Partit Nazzjonalista tiġamar għand l-awtoritajiet tiġa kiteb u ħanibqgħu niġġieldu għal din il-familja u nweduha lil din il-familja minn Ħattart illi jekk il-Gvern ma jagħtix lura dawn il-flus, il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħtihom l-om lura. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista marant l-istituzzjonijiet b'dak li ħareġ mill-kontijiet li n-nies ħadu fid-Dar Ċentrali u qed jistenna li jinvestigaw dan is-serq. Dan kif lanqas dan is-serq mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma ħadd mu qed iġorr ir-responsabbiltà.